Insellmilkom dan huwa id-dibattitu għallum. Is-suġġett magħżul huwa l-attwalità politika. U biex niddiskutu dan is-suġġett għandi żewġ teħbib tiegħi, fuq naħa għandi l-Profs Mario Thomas Vassallo u fuq naħa l-oħra għandi il-Perit Daniel Jose Mikallef. Grazzi ħafna tal-li naqattu miegħi. Grazzi lilek. Mela, x'direzzjoni għandu pajjiżna bħalissa, x'direzzjoni politika iktar minn kull ħaġa oħra? Fuq naħa għandna gvern illi jidher li huwa stabbli u baqa' għaddej iwetta il-programm elettorali tiegħu, għalkemm issa jidher li għandu ġlieda mal-ħin biex ilaħħaq biex dak kollu li kien hemm imwiegħed fil-manifest elettorali fil-verità jilħaq isir sal-aħħar tal-leġislatura. Fuq in-naħa l-oħra għandek partit fl-oppożizzjoni fejn donnu ma sabx saqajh biex jipproġetta ruħu bħala gvern alternattiv. Anzi, għandu problemi kbar interni ta' finanzi, ta' tmexxija, ta' kredibilità, ta' identità. Hemm ukoll il-preżenza tal-partiti żgħar illi minkejja l-ħoss li jagħmlu żgur li mhux biżżejjed biex joffru sfida ta' veru lil partiti l-kbar. Però fuq kollox hemm il-poplu. U il-poplu iktar ma jmur, iktar qed jisfen mal-mużika li jritu u mhux li jimponulu il-politiċi. Poplu b'ħafna aspettattivi u ambizzjonijiet imma għandu wkoll ħafna inċertezzi u mistoqsijiet. Irid gvern b'verżjoni aġġornata, b'verżjoni aħjar tiegħu innifsu. Irid oppożizzjoni b'saħħitha u effettiva. U fl-istess waqt għata l-aptit għal partiġjaniżmu politiku. Allura eżattament x'inhi l-attwalità politika f'pajjiżna. Ħaniġi għall-ewwel mistoqsija għandur fuqek, Profs. Mela, fix-xenarju kurrenti, x'inhi l-attwalità politika? Din hija repetizzjoni tal-istorja jew huwa mod ġdid kif issir il-politika? L-attwalità politika ta' bħalissa hija attwalità ta' aggressjoni fejn il-violenza ġiet normalizzata, mhux qed nitkellem neċessarjament fuq Malta, imma qed nitkellem fuq il-politika internazzjonali, qed naraw il-mexxejja illi huma dominanti, ħafna minnhom, ħafna mill-mexxejja huma irġiel tal-negozju, tal-business, tal-flus, u qed tiġi normalizzata anka l-element ta' bullying ta' minu l-iktar b'saħħtu iħawel u allura tonqos l-effettività anka tal-liġi internazzjonali u il-multilateralizmu. Fir-rigward ta' Malta, fil-waqt illi dan id-diskors mażoċista aggressiv ta' bully għandna wkoll, biżżejjed jekk inti tiftaħ is-social media u tara kif huma jimpustaw ruhom ċertu nies, anke tara l-aħbarijiet tal-One jew tan-Net Television ukoll jilagħbu parti minn din il-logħba u kemm nixtieq illi veru n-nies kif qed inti għandhom ambizzjonijiet u aspettattivi għaliex jiena nara illi għandna element ta' fataliżmu kollettiv fejn ħafna Maltin, speċjalment ġenerazzjoni żagħżugħa, mhijiex interessata fil-politika, anke għandna l-adulti, u ma jarawx tagħmiet li l-affarijiet se jinbidlu. Dani, forsi nixtieq ir-reazzjoni tiegħek għall-istess mistoqsija. Mbagħad għandi mistoqsija oħra jiena. Il-mistoqsija Nibdew bl-ewwel biċċemma. Nibdew b'di. Ninsa. Mela ħanibdew b'di, mbagħad insaqsik il-mistoqsija. Jiena ma naqbilx ma kull ma qal Mario, hemm affarijiet li naqbel, ġifieri jekk naħarsu li xena internazzjonali jiena ċertu stil ta' politika l-mod kif isir, ċertu statements, iktar minn statement, statement jibqa' statement, imma għal xiex iwassal l-statement u anke l-azzjonijiet illi jsiru huma inkwetanti. Huma inkwetanti ħafna u nittama li dawk sani politikament fuq livell internazzjonali jieqfu lil din il-mewġa u ma jkomplux jappoġġjawha jew biskiet tagħhom
jew anzi bl-appoġġ li jiena kultant naraħ sfurzat forsi minħabba ties storiċi jew ekonomiċi jew affarijiet li forsi nies bħali u bħalek ma jistgħux jifhmu jaraw minn hawnhekk. Mario semma l-fataliżmu kollettiv. In-nies hemm barra m'għandhomx sens ta' fataliżmu. X'jiġi propagat fuq il-mezzi ta' xandir kultant, x'jiġi propagat minn ċertu outlets ta' media, x'impressjonijiet kultant ituk l-algorithms fuq is-social media kien tkun f'ċertu ċrieki, tibda taħseb hekk. Imma jekk toħroġ hemm barra tagħmilha man-nies kuljum, is-sitwazzjoni mhijiex hekk. Tajjeb, jiġifieri inti semmejt l-introduzzjoni tiegħek poplu b'aspirazzjonijiet dejjem hekk kien, hekk għandu jkun u iktar ma l-affarijiet imorru l quddiem dawk l-aspirazzjonijiet iktar ħjalew il fuq, u alla ħares ma jkunx hekk. U hemmhekk fejn tidħol il-klassi politika li tkun brava biżżejjed li tantiċipa dawk l-aspirazzjonijiet x'ħajkunu, mhux tħalli n-nies jaslu fi stat li l-affarijiet qed idejquhom ħafna, imma tantiċipa x'ħajkun qed idejjaq in-nies jekk ma jittieħdux l-azzjonijiet immedjati fuq ċertu affarijiet. Ħansaqsik il-mistoqsija li kelli nagħmellek. X'jagħmel partit politiku b'saħħtu? Il-popolarità fost l-elettorat, l-ammont ta' tesserati, il-qagħda finanzjarja tal-partit, il-lealtà lejn it-twemmin tal-partit, jew il-validità ta' proposti f'manifest elettorali. X'jagħmlu l-partit b'saħħtu? Domanda diffiċli, hija domanda li naħseb l-esperjenza li għandi ħanweġiba minn ċertu angolu, imma hija domanda li iktar nippreferi nisma' l-ħadd ieħor iweġiba, ma ħanweġiba mill-angolu tiegħi. Naħseb li dak li semmejt inti huwa kollu importanti. Il-popolarità elettorali wieħed jaħdem għaliha biex jingħata mandat biex jiggverna. Imma dik waħedha ma tagħmlekx b'saħħtek f'sens. Nieħdu movimenti li at one point feġġew mhux neċessarjament f'Malta lil minna u kienu popolarissimi u nataw mandati. U ftit xhur popolarità sparixxiet u l-movimenti nifushom sparixxew ukoll. Jien inti għandek numru ta' affarijiet li jżommu u jagħmlu partit b'saħħtu, jiġri l-ewwel ħaġa qabel kollox l-opinjoni tiegħi hija r-raġuni għalfejn teżisti. Għalfejn teżisti bħala partit politiku. X'jiġib dawk in-nies flimkien? Jien dik kont nistaqsija lili nnifsi ta' pereżempju f'Awwissu nkun dieħel iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista xi l-erba' ta' warlof senar, inħares il fuq dik ix-xemx tiżreġ u ngħid għalfejn hija taw. Ovvjament tkun risposta li tissodisfak li flok mort il-baħar bħan-nies mort il-kwartieri f'Awwissu biex tagħmel ċertu xogħol. Lokalment għandna eżempju, pereżempju, il-Partit Nazzjonalista wara dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea ma sabx raġuni għalfejn jeżisti. At one point l-Ewropejiżmu li beda jipproġetta at one point beda isir l-oppożizzjoni għalih meta n-nies li vvutaw biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea l-aspettattivi li semmejt inti tagħhom riedu li dawk l-elementi Ewropejisti jibdew jgħixuhom f'pajjiżhom ukoll. Tajjeb? U għadu għaddej biha. Punt ieħor kruċjali, klixe forsi ma li tkun qrib in-nies. U tkun qrib in-nies kemm il-main actors ħansejħilhom hekk tal-partit, imma anka tru l-attivisti u dik iġibni għal xi ħaġa oħra. L-attivizmu u l-istrutturi tal-partit. L-għaqda. Mingħajr għaqda partit kif jista' jeżisti. Jien semmejt il-viżjoni li partit irid jipproġetta li hija kruċjali għax dik iżommok iffukat il-qudiem, ma jekk inti ħin kollu titħares lura għax internament il-ħin kollu tiġġieled toqgħod tħares wara darek, aħseb wara kemm ħad tipproġetta viżjoni hemm barra biex in-nies jirrelataw miegħek. Punt ieħor hu li n-nies bit-tajb u l-ħażin tiegħek ikunu jafu fejn qegħdin imma miegħek u jinorbota ma' stabilità. Stabilità fis-sens ta' tmexxija li inti toffri, li inti tkun qed tipproġetta, stabilità fil-policies tiegħek, tajjeb u mhux tqum filgħodu u tbiddel l-affarijiet mingħajr da, jew inkella jkollok politika li rajnija teżisti, anke ekonomika, fejn jitlu pereżempju it-tariffi tal-fuel jew tad-dawl. Tajjeb li inti ħadd m'għandu moħħu mistrif li ma' direzzjoni sejjer il-pajjiż, fl-aħħar tax-xahar in-nies morru jikkjujaw biex jieħdu l-prezz tal-lum għax għadha jista' jogħla, dawk politikament huma affarijiet li ma jagħmlu fl-opinjoni tiegħi ma jispirawx fiduċja. U l-aħħar punt li forsi xtaqt insemmi hija
Il-partit irid ikun żvelt u llum iktar minn qatt qabel. Żvelt jiġifieri mhux biss kif jirreaġixxi, imma biex jantiċipa u dak li għandu jimplementah b'mod tajjeb imma b'mod spedit ukoll. Anka li iċ-ċirkostanzi u l-mod anka l-aspettattiva tan-nies inbidlet anka l-mod ta' kif jiġi diġerit l-aħbarijiet u dak li qed jiġri madwarna. U għandik żewġ eżempji riċentissimi ġifieri. Jekk wieħed iħares pereżempju lejn il-pandemija, jista' jkollok xi ħaġa iktar kbira minn dik fl-aħħar snin li għexna flimkien. Kellek gvern li bid-deċiżjonijiet tiegħu ħajaffettwa l-ħajja tan-nies. Ma kellek gvern li kien żvelt, ħadd deċiżjoni kien hemm minn qabel, kien hemm ma qabilx, iż-żmien ta' ħparir u n-nies jaħarsu lura jgħidu l-gvern mexxa tajjeb, ma kellek oppożizzjoni pajjiżna. Li xogħla kien li kellha kumitat u kważi toqgħod titkellem gallerija mill-oppożizzjoni. Ma hemmhekk ma waslet. Eżempju riċenti ieħor, issa ħallija kellek l-iżviluppi riċenti. Eżempju riċenti ieħor, kellek il-gvern joħroġ dokument għal konsultazzjoni pubblika fuq l-eutanazja volontarja assistita. Hija ma doffi. Ġranet, ġimgħat, mhux qed ngħid li l-partit għandu jkun uniformi, seta' jkun hemm pożizzjoni li jisma' kulħadd huwa liberu xi hija issue personali. Imma l-inqas għid li ddiskutejt, għid x'taħseb, għid xi ħaġa. Mhux għandek diskussjoni għaddejja fil-pajjiż u inti partit fl-oppożizzjoni assenti. U naħseb dak huwa l-kuntrast li bħalissa għandna bejn il-partiti u t-tweġiba għal dak li saqsejtni x'jagħmel partit fl-opinjoni tiegħek b'saħħtu. Tajjeb. Mela, profs, dawk li mhumiex attivi f'partiti politiċi, ġifieri kważi joqogħdu l-bot mill-partiġjanizmu, ħafna drabi s-sip jgħidu illi l-partiti ewlenin saru wisq taqrib xulxin, ġifieri kemm fl-ideoloġija u kemm fil-modus operandi, fil-mod kif joperaw. Ix-xellugin resqu lejn iċ-ċentru, il-konservattivi qed joqorbu lejn il-liberali. X'differenza tara bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista? Il-Partit Laburista dina jitkellem ħafna fuqha. Fil-fatt il-Ministru tal-Finanzi kull sena ifakkarna li dan huwa budget ieħor soċjalista, hemmhekk qed jagħmel statement. Effettivament dan huwa gvern neoliberali illi irnexxielu iżomm il-libsa tal-welfare state. Jiġifieri gvern illi ta' iċ-ċans kollu lis-suq isuq anke bil-mod laissez-faire li bih inforza jew ma nfurzax il-liġijiet biex il-kwistjoni ta' ħalluna naħdmu in-nies taħdem bil-konsegwenzi kollha li din iġġib magħha, inkluż ukoll it-telf tal-ħajjiet biex ma ngħidx ukoll il-ħasil ta' flus. U allura dan huwa gvern laburista illi ħaddem l-eqqel politika neoliberali fl-istorja ta' Malta, imma li rnexxielu iżomm il-libsa tal-welfare state biex id-daqqa ta' dawk li għawlura u la inti għandek il-kompetizzjoni bil-forsa jkollok min jiġri iktar minn oħrajn u min se jaqta' nifsu, żamm il-welfare state u saħħu biex kemm jista' jkun dik id-daqqa jew dik il-waqalura jarrestala il-qawwa tagħha. U fuq il-Partit Nazzjonalista? Kif tara? Il-Partit Nazzjonalista bħala oppożizzjoni. Dak li qal Daniel jolqotni ħafna. Għaliex il-Partit Nazzjonalista kull darba jitteżżes mis-sisien, kull darba li jkun hemm diskussjoni u eventwalment deċiżjoni fil-Parlament fuq kwistjoni li hija morali, li għandha implikazzjonijiet ta' drittijiet ċivili. Di rajnija fl-IVF, fil-żwiġijiet tal-LGBTIQ u gender equality u dal-affarijiet kollha. Għaliex il-Partit Nazzjonalista fil-qofol tiegħu huwa mibni fuq it-tagħlim soċjali tal-Knisja. U allura għandu direzzjoni il-fejn jimxi,
Però l-Partit Nazzjonalista bħal kull partit ieħor inkluż il-Labor għandu fazzjonijiet nies jaħsbuha b'mod differenti, għama ngħidilhom mhux fazzjonijiet. U allura jkollok dawk l-iktar konservattivi, f'dak iktar ftit liberali, però din kull darba timmażraħ u twassal jew biex ikun ibbalzmat u wara tant ġimgħat laqas ikun għadu ħareġ stqarrija pubblika, jew inkella twassal għal ħafna disgwit intern. U dina tfisser allura il-Partit Nazzjonalista li l-tiġrija l-kap mhix se solvi il-diffikultajiet eżistenzjali li għandu għaliex hemm problemi li għandhom x'jaqsmu għaliex jeżisti l-partit u x'inhuma il-parametri li fuqhom irid nimxi. Meta il-boxla morali tal-poplu kienet f'sintonija ma tal-Knisja, ma kienx hemm problema. Meta illum il-poplu kif qed inti fil-bidu tal-programm irid li l-istituzzjoni jisfnu ż-żifna tiegħu kif qed ta' inti, allura hija hemm diffikultà meta fil-kodiċi tal-partit u fl-istatut tal-partit għandek din it-tip ta' viżjoni. Il-fatt inti semmejta għatla jisu għandu mażra, allura dan ifisser li il-Partit Nazzjonalista effettivament mhux qed jaqra s-sinjali ta' żminijiet u mhux aġġornat għaż-żminijiet tal-lum, u dan ifisser li hemm lok li nħoloq vakum ta' twelid ta' partit differenti minn dak li tradizzjonalment nafu li l-Partit Nazzjonalista kwa partit reliġjo et patrija? Jiena wieħed minn dawk li qed tal-darba 2-3 naħseb fil-programm tiegħek ngħid darba, jiena naħseb li l-Partit Nazzjonalista jinqasam, ma jibqax il-monolit li jinsab jew imdorrijin biħillu. Propju minħabba dina id-diviżjoni tal-qalba ta' għaliex il-partit jeżisti. U naħseb li il-ċirkustanzi kif qegħdin jiżviluppaw, il-vakum li ħalla il-kap x'ismu bħalissa Bernard Grek, illi war iktar minn ġimgħa għadu sissa ħadd ma offra l-kandidatura tiegħu b'mod uffiċjali, tidher li hemm vejkum ta' mhux biss ta' leadership imma anke ta' ħsieb. Mela, ħandur fuqek, Daniel, inti bħala ex-deputat mexxej tal-Partit Laburista għandek esperjenza fit-tmexxija diretta ta' partit politiku. Barra minn hekk jiena naf li inti kont involut fit-tfassil ta' dokumenti importanti, inkluż ta' manifest elettorali, fejn rigwardjaw policies u riformi. Issa aħna l-gvern nisimgħu ħafna jitkellem dwar il-qabża fil-kwalità, qed nitkellmu fuq il-kwalità tal-ħajja. Inti, anke mill-esperjenza tiegħek, x'inhi l-qabża fil-kwalità li tħoss li għandu jagħmel il-Partit Laburista innifsu? Domanda naqra antipatka. Majba, jiena kont involutu anke pilotajt ma' nies oħrajn waħda ma jagħmel xejn. Minn meta kont fiż-żgħażagħ, jiena dejjem dak l-aspett tal-politika li joġobni. Li tagħmel il-politika u li taraħ jiġi implementat mbagħad eventwalment tajjeb. U inti qed il-gvern tal-liqa kontra l-ħin biex implementah. Manifestu ambizzjuż, u dik għandna diskussjoni twila fuqha meta konna qed imma jekk ma tibgħatx messaġġ li inti ambizzjuż, mhux ma tkunx realistiku. Tajjeb, ma jifa, rrid tkun ambizzjuż. Ma jistax ikollok manifest li huwa inqas ambizzjuż minn dak ta' qablu biex niftehmu. Tajjeb, mhux għax qed tikkompeti ma l-aspettattiva tan-nies, pereżempju illum in-nies, il-budget fadallu. Ma jekk tmur issaqsi hemm barra x'tistenna mill-budget, serraħ rasek, jgħidulek nistenna li l-pensjoni togħla, nistenna li l-kontijiet jibqgħu kif huma, nistenna li dik tmur il-qudiem, dik kulħadd bis-settur tiegħu tajjeb, għax l-aspettattiva mbagħad togħla. Hija xi ħaġa tajba diment li il-pajjiż mhix il-qudiem. Jiena li nistennaw li l-partit ikompli, u dejjem enfasizzajt fuq ta' ikompli jiġġedded. Fl-ebda ħin ma jidħol f'xi frame of mind li jibża mill-isfidi, jew mill-bidliet,
jew li xi ħadd jgħid isma' qegħdin tajjeb let's not rock the boat, pereżempju, jekk nemmnu rridu morru f'ċertu direzzjoni. Tajjeb impjew ħadd pjaċir ħafna l-mod kif ħandilja Prim Ministru li xu ta' Manuel Island. Tajjeb ġi fil-passat ġieli forsi għamilna l-isbal li l-affarijiet ġew handled mod ieħor, imma nemmnu hekk għandu jsir hekk, ħajsir hekk. Ħajsir hekk. Di mhux ħaġa żgħira ta' xi ħaġa kbira u tista' tgħid fi ftit ġranet tgħidli għax ma saritx qabel. Irrelevanti. Prim Ministru li kif ġiet tħoġġru u qabad u mexxa. U naħseb li dik hija importanti. Xi ħaġa oħra importanti wkoll ħafna, and I cannot stress it enough di, in-narrattiva li hawn min jipprova jdawwar li l-Partit Laburista huwa l-għażla sa issa kien l-għażla tal-poplu għax il-Partit Nazzjonalista qiegħed fi xiegħed. Naħseb li one that is very unfair, hija perikoluża jekk il-Partit Laburista jidħol f'dik il-mind frame u il-Partit Laburista lek irid jibqa' iffokat fil-gvern fuq ix-xogħol tiegħu kuljum u jwassal lin-nies x'differenza qed jagħmel fil-ħajja tagħhom dak li jkun qiegħed jimplementa. Tajjeb, jiena dik nara kruċjali. Fuq li semma Mario, għax gvern neoliberali, etc., imma irdu nagħtu ftit il-qafas tal-affarijiet, tradizzjonalment gvernijiet soċjalisti laburisti, inkluż pajjiżna, il-kritika tagħhom x'kien għax Mario għal punt tajjeb irnexxielu jżomm l-aspett soċjali mbagħad b'saħħtu u bil-pols tiegħu fuqu, bil-pols sajdeh fuqu. Il-kritika kienet tkun is-soċjalisti xellugin dawk tajbin għall-idea tas-soċjal biex jgħinu l-batut, imma mbagħad ittihom biex imexxu gvern għax idaħluh ġo ħajt l-ekonomija jkissruha, mhux dik il-kritika. Qabel l-2013 ipprova iwassal il-Partit Nazzjonalista x'tradizzjonalment dak kien il-ħsieb. Aħna din f'ekonomija. In-nies jikjuja għax-xogħol, Labour won't work. Tajjeb, il-Labour Party kellu jiġġieled dik. Tajjeb, qabel kollox, mhux Labour Party f'Malta biss, illum qed ngħixu f'ekonomija globalizzata, pajjiżna pajjiż żgħir fil-blokk Ewropew, tajjeb. Jiġifieri jiena naħseb li hemmhekk qed issir biex xogħol tajba ħafna li pajjiżna ekonomikament jibqa' jiffjorixxi. U din hija kruċjalissima għax mingħajr l-ekonomija tifjorixxi ma tagħmilx l-affarijiet l-oħrajn fil-waqt li iva jieħu ħsieb l-aspett soċjali b'mod tajjeb ħafna wkoll. Mela, Mario, fl-eri qed nsejjaħlek bil-first name profsi. Għax nieħu l-opportunità xi li nafek daqsxejn mhux ħażin. It-tifel Tommi, jiena. Mela, fl-era diġitali, is-soċjetà qed tinbidel b'ritmu maġġel. U f'kollox da, il-kuntatt personali jinbidel f'wieħed virtwali sirna. Il-fatti jeħbew bil-fake news. Id-distinzjoni bejn blogger, influencer, ġurnalista u opinjonista donna qed tintilef. Il-politika tal-persważjoni qed tagħmel il-wisa għall-politika tal-estremizmu. Is-soluzzjonijiet għall-isfidi globali nfittxuhom fil-gwerer minflok fil-kisba għall-paċi. Is-solidarjetà li tħares l-interessi u drittijiet tal-ħaddiema qed titnawwar bl-individwaliżmu. F'dal-kuntest, x'irwol għandu akkademiku fis-soċjetà? Huwa biżżejjed li grupp ta' akademiċi isemgħu leħenhom fuq issues selettivi minn żmien għal żmien. Għax lil Daniel insaqsejtu peress li kien deputat mexxej sa lilek qed insaqsik ta' akademiku li inti. L-ewwel ħaġa minn xi 800-900 akademiku full-time inti dejjem tara l-istess erba' min nies li jistqarru lilhom infushom b'mod dirett fuq numru ta' issues għalkemm issa dal-aħħar rajna wkoll numru ta' akademiċi li jiffirmaw petizzjonijiet partikolari u dak huwa importanti ħafna għaliex l-Università ta' Malta hija Università tal-Istat u allura aħna għandna obbligu li mhux biss nilħqu lil dawk il-ftit eluf li huma ħafna xi 18,000 li jiġu jistudjaw fuq il-kampus, imma aħna nilħqu lil bqija tal-eluf li ma jiġux fuq il-kampus u għandna dik ir-responsabilità. Illi l-poplu naqsmu miegħu il-perspettiva informata tagħna. Issa mbagħad taqbel u ma taqbilx jagħmel il-poplu, però m'hemmx dubju illi il-mod ta' kif issa inti pinġejta mhux jien l-istampa li tajt ma tantx hija stampa sabiħa tas-soċjetà
U f'din il-konfużjoni kollha naħseb li l-istazzjonijiet politiċi f'Malta li huma karatteristika partikolari għal dal-pajjiż ma narax stat ieħor li għandu din il-pożizzjoni. Pereżempju f'Malta il-kelma estremizmu semmejt inti, il-kelma establishment, il-kelma kwalità tbiddel it-tifsira minn stazzjon għal ieħor. Ġifieri x'tifhmu intkom b'estremizmu u b'establishment mhux bil-fors u dak li qed jiġi propagat mill-Kamra l-oħra tal-aħbarijiet jew inkella fuq xejn fid-dizzjonarju. Jiġifieri dan il-polarizzazzjoni l-istazzjonijiet jien ma ngħidx li għandhom jifqu, jiena ngħid li għandhom ikomplu, għandhom missjoni. Imma iridu jinfetħu iżjed kif fil-fatt dal-istazzjon f'di l-aħħar sena ipprova jibda jagħmel għal vuċijiet, għal espressjonijiet li mhux bil-fors ikunu mal-kor tal-partit. Il-kor, ġifieri mhux kulħadd ikanta l-istess innu. U programmi bħal dawn fejn għandek id-dibattitu naħseb li jirnexxielek tqanqal l-maqiet. Imma il-punt tiegħi forsi xtaqtek tenfasizza ftit għaliex jiena nemmen ħafna li l-akkademiċi għandhom ħafna xjatu lil pajjiż, mhumiex istituzzjoni politika, imma in-knowledge, l-erf, l-esperjenza tagħhom jistgħu jkunu ħanpoġġiha hekk jien it-think tank tan-nazzjon. Ġifieri illi Ija fil-fatt hawnhekk it-think tank nagħmluh prima faċi mal-istudenti tagħna. Nagħmluh ukoll bir-riċerka li aħna nippubblikaw u nagħmluh ukoll bil-parteċipazzjoni tagħna fil-medja illi kif qedlek tista' tkun ħafna iktar. Imma jien nixtieq nara li l-partiti politiċi tagħna l-ewwel dan jilsemma jew inti staqsejtu x'inhuma l-elementi li għamlu partit rebbieħ u semma numru minnhom u kollha għandu raġun, imma waħda minnhom illi ma semmitx hija li jkollu skola ta' ħsieb fi ħdanu. U il-Partit Laburista kien hemm żmien fejn kien iktar avventurus bil-Fondazzjoni Edejat u bil-Fondazzjoni Mikil Anton Vassalli. Dawna jagħmlu perjodu jitilgħu f'ċertu ħidma imma mbagħad biż-żmien tonqos. Il-Partit Nazzjonalista suppost li għandu l-għażat. Dawn huma organi fih dan il-partit li huma importanti ħafna l-iskola ta' ħsieb. Għaliex minn hemmhekk il-partit jifhem u jirriġenera ruħu għalfejn jeżisti. Ekku. Taqbel miegħu? Naqbel miegħu, ma li ma naqbilx miegħu li ma semmejtix kif semmejha hu u forsi l-idea tagħna hija differenti, imma meta nsemmi viżjoni jiena fuq hekk qed nitkellem naqbel ma' Mario. U jekk irid nuża l-eżempju tal-argument, issa il-metodu huwa differenti forsi, imma pereżempju l-manifest elettorali li għadda l-Labour Party ġie mfassal wara l-proċess tal-mittidea li mhux qed nesaġeralek Mario, involva mijiet ta' nies u l-ammont ta' nies li qatt ma rajt iċ-ċentru li ġew għal dik l-inizjattiva u nies jiġġieldu biex isibu kamra biex ilaqgħu il-focus group tagħhom għax kienu jaħbtu laqgħat flimkien, kienet esperjenza sabiħa ħafna. Ġifieri bla dubju naqbel miegħek li hija kruċjali għax at the end of the day il-partiti politiċi għalfejn jeżistu mhumiex tim tal-futbol biex. Ekku. Semmejt l-viżjoni u ma nistax ma nsemmix il-viżjoni għal Malta 2050 li naħseb li għaw qbil jidher li għaw qbil li hija xi ħaġa fid-direzzjoni huwa pass fid-direzzjoni t-tajba. Imma inti Daniel inti taħseb li verament din il-viżjoni tista' tissarraf ħidma konkreta li benefikaw minna l-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Ġifieri qed ngħidlek dan jiena għaliex taħseb li l-stakeholders kollha se jkunu on board. Per esempio l-oppożizzjoni se tkun on board f'din il-viżjoni jew dawk l-NGOs li huma b'dinatura antiriformisti per eżempju se jikkontribwixxu għal din il-viżjoni. U barra minn hekk,
irridu ngħidu oħra, issa la Malta qegħdin fl-Unjoni Ewropea ħana parti mill-Unjoni Ewropea, hemm il-limitazzjonijiet u restrizzjonijiet li timponi l-Unjoni Ewropea fuq l-Istati membri. Plus, dak li qed jiġri fid-dinja x'aħna m'aħniex bozza, ġifieri dak li jiddeċiedi Trump fuq iċ-Ċina, fuq l-Indja u fuq dak se jaffettwana. Allura kemm hija fattibbli il-viżjoni 2050? Hija fattibbli jekk ikun hemm rieda tajba ma' kulħadd. U dak li qed issemmi inti sa xi ħaġa toġob lil kulħadd. Tajjeb. Imma ejja nieħdu mill-rappreżentanti tal-poplu huma min huma għandek gvern u oppożizzjoni. Mhux l-ewwel darba f'dal pajjiż li kien hemm konverġenza fuq affarijiet ta' portata kbira. U meta sar hekk, ir-riżultat u l-frott għadna naqtaw sal-lum. Ħanieħu eżempju. Il-servizzi finanzjari. Fi snin design, Labour Party kien fl-oppożizzjoni. Partit Nazzjonalista fil-Gvern beda il-proċess biex jilleġisla biex joħloq iġib da settur f'Malta, l-oppożizzjoni Laburista flok fixklet appoġġjat, kien hemm dibattiti parlamentari, whatever appoġġjat, u dak innifsu bat messaġġ hemm barra li jisma' Malta hija ġurisdizzjoni li hemm qbil across the board fuq da settur. Mela nista' ninvesti fih għax mhux ħajkolli instabilità. U x'ġara, da settur fjorixxa baqa' jikber huwa kontributur li nisallu lill-ekonomija tal-pajjiż. Issa fuq viżjoni li tkun wiesa u fejn sejr il-pajjiż, inti jrid ikollok targets fejn tittasal. Tajjeb. Issa id-dinja tant qed tinbidel brata maġla li tkun flessibbli wkoll. U għalhekk semmejt l-ispeditezza l-ewwel, tajjeb li inti tkun il-workforce tiegħek trenjata mal-aħħar proċessi u edukazzjoni u teknoloġiji, li inti tkun żvelt anke biex tilleġisla meta jinħolqu l-opportunitajiet biex tattira ventures ġodda lejn il-pajjiż. Importanti jkollna l-ekonomija tibqa' diversifikata kemm jista' jkun għaliex kif qed inti aħna parti mid-dinja tajjeb u dak li ġej minn barra jaffettwana u ma jkollniex kontroll fuqu u iktar ma jkollna diversification ekonomika inkluż ta' trade partnerships mhux mal-blokk Ewropew jew fisem il-blokk Ewropew biss, imma iva immorru nfittxu alleanzi u opportunitajiet ta' negozju u ta' xogħol ma' pajjiżi oħrajn u mhux noqogħdu nistennew il ħadd ieħor imur qabilna kif għamilna fil-passat kemm dak il-bogħod u kemm dak riċenti. Sabiex inti meta tiġi d-daqqa u ħanerġa' nsemmiha, rajna daqqijiet internazzjonali kbar, m'għandna xejn speċjali u m'għandniex magic powers. Stajna nilqgħu għalihom għax kien hemm ekonomija li mhux mibnija fuq it-tafal. Tajjeb, stajna nilqgħu għalihom għax kien hemm ġid li ġie akkumulat għal meta jiġi perjodu li jkun diffiċli. U naħseb li di importanti li tibqa' parti essenzjali mill-viżjoni li pajjiżna jipproġetta l-qudiem. Mela, profs, ma nafx hekk għandek x'opinjoni fuq il-viżjoni. Il-viżjoni 2050 hija statement li kien ilu mistenni, kien ilhom iħabtu il-bibien fuq il-gvern l-imsieħba soċjali biex jgħidulu u jistaqsuh iva minna ħafna short-term gains, imma aħna fejn irridu mmorru, liema direzzjoni. U kellna nistennew għalija ħafna żmien, imma fl-aħħar waslet. Il-viżjoni 2050 laqas il-Partit Nazzjonalista marmija l-baħar, jiġifieri kien hemm kritika kostruttiva, waħda minnhom hija din illi hemm ħafna tajjeb fija, viżjoni bħal dik bil-forsi tkun daqsxejn waħda all embracing biex iddaħħal u tiffittja f'ħafna affarijiet. Imma min fassala ma nafx kif l-istrina qabżitlu l-isfida eżistenzjali ta' dal-pajjiż li hija d-demografija, li hija l-popolazzjoni, li hija il-fertilità rata kemm qed nixtru tfal biex inġibuhom fid-dinja. U kulħadd isemmi kemm kienet importanti u ekku il-policy tal-free childcare. Kienet importanti tassew, kienet suċċess, jiena ngħid li kienet nof suċċess, għaliex meta inti taqra il-policy document oriġinali, dik kellha żewġ oġġettivi, l-ewwel li tħajjar in-nisa jaħdmu, joħorġu jaħdmu. U hemmhekk għamilna suċċessun. It-tieni waħda hija
li permezz ta' dik il-miżura tħajjar aktar li l-koppji iġibu iżjed tfal. U f'dik ma rnexxejniex. Jiġifieri dik qiegħda statement fl-oġġettivi tal-policy. U r-raġuni x'taħseb li? U erġajna fil-viżjoni 2050 ma tissemma xejn din. Jiġifieri nifhem li l-viżjoni 2050 hija fi stadju ta' konsultazzjoni pubblika u nemmen li fit-tieni edizzjoni din għandha tkun riflessa. Mux kullħat jiġifieri tkellem mal-allima u jgħidulek pereżempju illi fil-primarja diġà qed iħossu n-numru ta' tfal li ċkien, ovvjament, u mbagħad żdied in-numru ta' tfal barranin. U tagħmel differenza jekk hux qed titkellem f'lokalità mod u biex ma nsemmix lokalitajiet. Imma il-ġeografija ta' Malta ara taħsbu li hija kullum kien l-istess. Interessanti daw, ma nafx jekk. Kun dibattitu diskussjoni, mhux dibattitu interessanti, għax bdiet għal-fertilità mhijiex dibattitu ta' pajjiżna biss. Riċenti kont qed naqra dwar in-Norveġja li għandha waħda mill-iktar rapid declines fil-rata ta' fertilità. Ovvjament da taqra studju mbagħad taqra ieħor ikun kontra tiegħu ta' ġifieri, ma li dan l-istudju li qrajt jiena daħal fuq kif evolva parenting li inti tkun ġenitur u kif minkejja li qed insemmi l-Norway għax għandhom uħud mill-aqwa sistemi globalment fejn jidħol sosten għall-familji u x'naf jien. Ma minkejja dan xort hemm deklin brata maġla ħafna minħabba sfidi oħrajn. Ma mhux qallu, ma interessanti ħafna. Mela, fil-fatt il-ħintija kaddilek ara bħalissa, imma għandikom l-aħħar naqra, għax asnaf kif għadda li kont qed nieħu ħafna b'din id-diskussjoni. Ħanibda bi kun għamil l-istess mistoqsija lil Daniel ta' jien inħoss li s-soċjetà tagħna minkejja kollox xorta għadna parrokjalisti u partiġani fl-approach tagħna. Temmen li għandna bżonn mod ġdid ta' politika u jekk temmen li għandu jkun mod ġdid. X'mod għandu jkun da? Jien ma nħossnix b'xi mod frustrat għax jgħidu li parrokjali, ġifieri Oliver Frigieri kien jgħid biex tifhem li l-Malta tittifhimha f'termini ta' parroċċi. Ġifieri dak huwa DNA Malti. Inti tkun taf illi l-partiti politiċi ħarġu mill-gażini tal-banda fl-istess żmien 1870-80. Ġifieri dik hija d-DNA tagħna, ġifieri ħafna qabel kien hawn il-kunsilli lokali, il-parroċċi kellna. Ġifieri f'da l-kuntest. Jiena nemmen li fil-kuntest ta' kif qed tiżviluppa l-attwalità politika f'Malta, l-Partit Laburista għandu responsabiltajiet kbar. L-aspettazzjonijiet fuq huma kbar għalkemm hemm element fatalist ukoll jekk jistax jirranġa jew le. Jiena nappellalu biex deċiżjonijiet li jieħu l-applikazzjonijiet tal-liġi li ma jkunux finta jew ta' parsi imma jkunu autentiċi u li jrid u stess ifejja il-ġrieħi li u stess ġab bidejh. Jiġifieri il-falliment, il-froġa ta' l-isptarijiet u stess ġaba u jrid ikun illi jirranġa. U naf li għaddej xi proċess, imma fuq il-wan ma tantx nisma kif sejjer dan il-proċess fil-qrati. U l-istess ukoll f'dak li għandu x'jaqsam ma' elementi ta' nepotizmu, klientalizmu, patronaġġ li huma rampanti u stess irid jikkontrollah u il-liġmu. Daniel, kumment fil-qosor ħafna. Jien parrokjali ma nifhimx għax il-parroċċi u whatever jew hekk. Imma il-mod li kif nagħmlu l-politika, issa l-politika tasal sal-adba tad-dar. Jien bekk nifhem parrokjali u dak l-element tal-politika jiena jdejjaqni ftit, sens aħna rridu nħarsu qed nagħmlu master plan għar-raħal għall-argument, kulħadd ħajara l-biċċa tiegħu, ma rridu naraw globalment u mbagħad kif ħajolqot il-kulħadd u kif ħajibbenefika kulħadd. Jien naħseb li s-soċjetà evolvit ħafna iktar minn kif iddeskrivejta inti fid-domanda tiegħek, ġifieri ħalli nkun onest miegħek, naħseb l-isfida tal-kulħadd imma qed nitkellem fuq partiti politiċi hija biex iżommu l-pass mal-evoluzzjoni tas-soċjetà u jibqgħu rilevanti u ma jistennewx li
is-soċjetà tkun imxiet wisq il-qoddim biex ilaħqu. L-aħħar punt, Mario semma responsabilità li għandu l-Partit Laburista fil-Gvern. Iva, kull partit għandu responsabilità, speċjalment partit fil-Gvern li għandu appoġġ b'saħħtu. Imma hemm responsabilità wkoll mill-partit l-Oppożizzjoni. Tajjeb, il-partit l-Oppożizzjoni li qiegħed fi xiegħed ġab l-affarijiet bideħ, tajjeb, u għalhekk nappella l-Partit Laburista jien biex jibqa' miexi bil-mantra l-aħna huwa akbar mill-jiena. Meta wieħed jaħseb fuqha u jara fi xiegħed il-Partit Nazzjonalista jara li anything but u hija parti mir-raġuni għalfejn u semma Mario wkoll ħadd ma pronunzja ruħu fl-interess biex isir mexxej. Tajjeb, għaliex kien hemm xi ħadd li ġie proġettat li huwa the obvious choice u mbagħad ma kien the obvious choice xejn. Allura issa joħroġ min joħroġ għan-nofs qed jiġi meqjus bħala second division. Dik il-verità li jgħiduli l-attivisti nazzjonalisti. Grazzi ħafna, konna nifu hawnhekk, grazzi ħafna profs u grazzi ħafna Perit Daniel. Kif ngħid grazzi lilkom ilkoll illi issegu il-programm id-dibattitu. Illum ngħidilkom grazzi doppja għaliex propju dan huwa l-aħħar programm f'din is-sensiela ta' programmi għal din l-iskeda. Aħna nittamaw illi issa wara li għaddi s-sajf u nistrieħu ftit u forsi niswiċċjaw naqra mid-dibattitu. Imbagħad nerġgħu niltaqgħu magħkom forsi anke b'format differenti għall-iskeda tal-ħarifa u tax-xitwa. Mill-bqija nawguralkom is-saħħa, nselmilkom u nagħtikom il-lejla tajba.